It-2 ta' Marzu. Fi triq Joseph Abela Scolaro u triq Antonio Meruzzi l-Ħamrun ikun għaddej xogħol ta' kostruzzjoni f'dak li sa ftit ilu kien ġnien abbandonat. Is-2:15 ta' wara nofsinhar jinstema' ħoss qawwi. Qisha esplużjoni. U f'daqqa waħda, iż-żona tinkesab b'daħna bajda. Dar li kienet ħdejn is-sit tal-kostruzzjoni tiġġarraf. Iqum paniku. Jibdew jaslu l-ewwel pulizija, ambulanzi u membri tas-salvataġġ. Sa issa, l-ebda informazzjoni dwar jekk fil-bini kienx hemm persuni. Ġirien jgħidu li ftit wara t-tiġrif instema' mowbajl idoq minn taħt it-terrapien. Kont wasalt jem, għan id-dowrek, kun għal fużjoni, jisu terremot. Fugaw mimli bil-daħna. Ftit minuti wara, jasal sit id-dar li ġarfet, ċali. Jinformhom li fid-dar u allura taħt it-terrapien x'aktarx kien hemm il-mara tiegħu, Mirjam. Il-ġirien kollha jiġu evakwati minħabba l-periklu. Kawża tax-xogħol ġarfet binja residenza privata illi tinsab il-bib prinċipali tagħha tinsab fi triq Joseph Abela Scolaro. Jiżdied il-paniku, jaslu aktar membri tal-familja, jaslu aktar uffiċjali tal-protezzjoni ċivili biex jibdew tfittxija bilan li tinstab Mirjam. F'mument minnhom, ċali jgħid il-kuntratturi kif kien se jġib il-martu minn taħt ir-radam. It-3:15 ta' wara nofsinhar, siegħa wara t-tiġrif. Tkompli tfittxija. Jintużaw ukoll il-klieb biex jindikaw fejn tinsab Mirjam. Fuq il-post jasal il-Prim Ministru u diversi ministri. Sviluppi, naħseb għadu ftit kmieni, però naturalment inkwetat ħafna b'din is-sitwazzjoni. L-4:15 ta' wara nofsinhar. Satejn wara, tkompli tfittxija. Mirjam tibqa' ma tinstabx. Fuq il-post jasal ukoll il-kap tal-Oppożizzjoni u deputati oħra. Il-5:15 ta' filgħaxija. 3 sigħat wara li bdiet it-tfittxija. Aktar minn 30 membru tal-Protezzjoni Ċivili ikomplu jaħdmu biex tinstab Mirjam. Iżda jibqa' ma jkun hemm l-ebda riżultat.
L-indikazzjoni hija li l-mara kienet ġoddar. Id-dar kif inhi għandek isfel huwa showroom tal-karozzi fisser id-dar inti titla' solar ta' fuq. Fisser il-mara kienet fis-solar ta' fuq u għaldaqstant kif forsi stajtu taraw anke intkom stess li ġbittu filmati minn postijiet oħrajn il-binja ġarfet kompletament, allura għalhekk il-tfittxija mistennija tieħu daqshekk fit-tul. Imma nikkonferma li l-mara kienet ġewwa. Is-6:15. 4 sigħat wara li bdiet it-tfittxija. Jibda jitlam. Jinxtel id-dawl biex it-tfittxija tkun tista' tkompli anke matul il-lejl. Imma Mirjam tibqa' ma tinstabx. Is-7:15 ta' filgħaxija. It-tfittxija ilha 5 sigħat. Ikomplu jinqalgħu biċċiet kbar tal-konkrit. F'dak li fadal mid-dar jispikka inkwatru bir-ritratti tal-gradwazzjoni taż-żewġ titfal ta' Mirjam, Ivana u Matthew. Bħalissa qiegħda ssir tfittxija għal Mirjam Paċ, mara ta' 55 sena li fil-mument li d-dar tagħha ċediet kif qed taraw warajja kienet ġo fiha. Bħalissa wara sigħat twal ta' tfittxija, Mirjam Paċ għadha ma nstabitx. It-8:15 ta' filgħaxija. Warajja bħalissa qed tkompli t-tfittxija għal Mirjam Paċ, ta' żewġ titfal ta' 55 sena. Propju bħalissa qegħdin il-membri tas-salvataġġ jitellgħu biċċiet kbar mit-terrapien mill-fdalijiet ta' dik li sa ftit sigħat ilu kienet id-dar tal-familja Paċ. Id-9:15 ta' filgħaxija. 7 sigħat wara. Mirjam tibqa' ma tinstabx. Il-Prim Ministru jasal fuq il-post għat-tieni darba. Ftit wara l-10 ta' filgħaxija. Kważi 8 sigħat wara li bdiet it-tfittxija. Mirjam Paċ tinstab mejta u tinħareġ minn taħt it-terrapien.
Mirjam Paċ kieku baqgħet ħajja nhar il-Ħadd kienet se tagħlaq 55 sena. Fost il-pubbliku tqum rabja kbira. Dan kien ir-raba' inċident simili f'inqas minn sena. It-tlieta filgħaxija, fit-triq fejn seħħet it-traċedja, issir protesta silenzjuża. Jitpoġġew ħafna xemat u fjuri b'tifkira lejn Mirjam. Din id-darba sewa l-ħajja ta' Mirjam.